Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Gloria Żammit. Illum il-Knisja eżjes tagħmel it-tifkira għażiża ta' Santa Monika, Om Santu Wistin, mara li qatt ma qatet qalba mill-ħnina ta' Alla, li bidmuħ ta' kuljum f'għajnejja kienet titlob għal konverżjoni ta' Bina. U Bina mhux biss jikkonverti fiż-żgħożija tiegħu, imma jsir wieħed mill-aktar isqfijiet u għorrief tal-Knisja, Santu Wistin, li propju għada niċċelebraw it-tifkira tiegħu. U għalhekk nixtieqek li llum nippreżentaw hekk u nitolbu wkoll għall-ommijiet kollha, partikolarment dawk l-ommijiet jew aħjar il-ġenituri, ommijiet u missirijiet li huma preokkupati minħabba il-mixja tal-fidi ta' wlieda. Ngħidulhom kelma waħda. Iżommu quddiem għajnejhom il-Santa Monika. Jemnu li dak li żergħu fuq wliedhom illum jew għada bil-grazzja ta' Alla għad jinbet u jagħti l-frott mixtieq. B'dawn il-ħsibiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla faraġġ tal-imniktin, inti kollox ħniena il-qajt id-dmuħ li Santa Monika xerdet bil-qalb għal konverżjoni ta' Bina, Santu Wistin. Għat-talb tagħhom it-tnejn għatina li aħna nibku ħtijietna biex naqilgħu il-grazzja u l-maħfra tiegħek. Bi Binek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, intom tallimtu minn għandna kif għandkom timxu biex toġbu lil Alla, kif ta' bilħaq qegħdin iġġibu ruħkom. Aħna f'Sidna Ġesu nitolbukom u nħeġġukom biex tagħmlu xi ħaġa iżjed. Tafu x'tagħlim tajniekom permezz ta' Sidna Ġesu. Dan irid Alla minnkom, il-qdusija tagħkom, li titbedu miż-żina u li kull wieħed minnkom iżomm il-ġismu fil-qdusija u l-ġieħ u ma jħallix il-passjoni telbu bħal pagani li ma jarfux lil Alla. F'din il-ħaġa ħadd ma għandu jagħmel tort jew ħsara lil ħuh għax il-mulej jaf jitħallas ta' dan kollu. Kif ġa għednilkom qabel u tajniekom xhieda. Għax Alla ma sejħilniex biex ngħixu fiż-żina imma fil-qdusija. Għalhekk min iwarrab dan it-tagħlim ikun iwarrab mhux lill-bniedem iżda lil Alla li tagħkom l-Ispirtu Qaddiż tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Ifirħu ġusti fil-mulej, ifirħu ġusti fil-mulej. Il-mulej jisaltan ħataqbes l-ard bil-ferħ u jifirħu il-ħafna gżejjer, sħabu dlam hemm madwaru, is-sewa u l-ħaq is-sisien ta' tron tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej. Ħaxxa ma jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha, ixandru smewiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej. Iħobb il-mulej lil min jobot il-ħażen, iħares il-ħajja ta' ħbiebu,
jeħlisom minn idejn il-ħżina. Ifirħu ġusti fil-mulej. Ifeċ id-dawl fuq il-ġust u lena għal-qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem qaddis tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Isru u tolbu il-ħin kollu biex tkunu tifilħu tifqu quddiem bejn il-bniedem. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu din il-parabola. Is-saltna ta' smewwiet ixebbħuha ma' 10 xbejbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu il-għarus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 lejn. Għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom. Waqt li l-għaqlejn ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. Il-għarus iddawwar ma ġie u għalhekk il-koll ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instema' min jgħajjat ara l-għarus u ħorġu il-qawħ. Dawk ix-xebbiet qamu il-koll, ħejjew l-imsiebaħ tagħhom, iżda l-boloħ qalu lill-għaqlejn: Għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlejn u qalu: Għandu mnejn ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru, jiġi l-għarus. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieċ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xbejbiet l-oħra u bdew jgħidu: Sinjur, Sinjur, iftħilna. Iżda hu weġibhom u qal: Tassew ngħidilkom li lkom ma nafkomx. Isru mela, għaliex la tafu il-jum u lanqas is-sija. Il-kelma tal-mulej. Ta' spiess eżies fil-Vanġeli, Kristu ixebbaħ lilu nnifsu mal-għarus, il-maħbub tal-bniedem, il-maħbub tal-umanità. Mhux biss fil-Vanġeli imma anke fl-Antik Testament. Iżrael huwa msejjaħ il-għarusa ta' Alla. Żejjed niftakru f'dak il-passaġġ sabiħ tal-profeta li jgħid: U jiena neħodha fid-deżert biex lill-qalba inkellem. Il-Vanġelu tal-lum nixtieq li nirriflettu ftit, mhux tant fuq ix-xebbiet l-għaqlejn u l-boloħ, hemm ħafna xi tgħid dwar dan, imma nixtieq nirriflettu ftit fuq l-ewwel kelma. Araw il-għarus u ħorġu il-qawħ. Jien konxju mill-imħabba li Alla għandu lejja. Qed insib fejn jien ninnamra miegħu. Jien ma naf bl-ebda koppja ta' qarajjes li jaraw il-ħin li jridu jiltaqgħu ma' xulxejn. Issa xi mażra ma' onqhom. Anzi, jagħmlu minn kollox biex jiltaqgħu, biex ikollhom il-ħin għal xulxejn. L-għarus tagħna kull mument
għandu ħarstu fuqna. Mhux ta' bxejn il-Verġni Marija fil-Magnificat x'tistqar. Tistqar kelma waħda. Xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Għandna fuq żewġara x'ngħidu. Xeħet għajnejh tefa' ħarstu fuq dik it-tfajla. Tefet ħarsita fuq dak il-ġuvni. Alla huwa dak li għandu kontinwament ħarstu fuqna, mhux għax aħna perfetti, għax iħobbna. Ejjew nitolbu din l-għajnuna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Ejjew nitolbu lill-Verġni Marija, il-Verġni mbierka, l-Verġni Għaqlija, li ħajjita kollha kienet stennija kontinwa tal-preżenza tal-għarus tagħha. Jew nitolbu l-Alla biex jatina wa anqal fina din ix-xewqa li jinsibu ħin fil-ġurnata tagħna ta' kuljum fejn aħna ninnamraw, induqu u nuru wkoll għala le l-imħabba tagħna b'risposta għall-imħabba tiegħu lejna. Jewħud jeżjes inresqu it-talbit tagħna lill-Missier li jurina l-imħabtu bil-preżenza ta' Ibnu. Kun mulej mal-Knisja tiegħek, l-għarusa mqazza tiegħek, il-poplu li inti ħejjejta għalik, għamel li huwa jimxi u joss il-kelma tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej partikolarment għal poplu tal-Afganistan f'dan il-moment hekk qiebes. Nitolbuk għal tant ommijiet li huma preokkupati għal uliedhom. Kun magħhom, imla lil qalbhom bil-paċi tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej għalina il-koll. Għamel li aħna nkunu rikonoxxenti għall-imħabba tiegħek billi narfu inħobbuk fl-imħabba tagħna lejn xulxejn. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tkompli tixħet il-ħarsa tiegħek ta' imħabba fuq il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej biex kif inti jilqajt it-talb sinċier ta' Santa Monika, hekk ukoll tilqa' dawn it-talbiet f'qajra tagħna u tatina dak li huwa meħtieġ għalina fil-ruħ u fil-ġisem. Bi Kristu Siedna. Missier Alla li jista' kollox. Se nofrulek mulej il-vittma qaddisa fit-tifkira ta' Santa Monika.
Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju tatina il-maħfra u s-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li inti tagħtihom għall-merti tagħhom huwa ġieħ mogħti lill-istess doni tiegħek. Int tallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u ma tieqaf magħha bl-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna imdawrin minn sħaba hekk kbira ta' xhieda b'qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin kollha aħna ntennu l-innu ta' tifħir tiegħek u bla għeda intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewijiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewijiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina
u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu għala Ġesu il-Arus, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix tħol taħt is-saf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Inti mlejtna mulej bid-doni qaddisa tiegħek fit-tifkira ta' Santa Monika. Għamel li bil-qawwa tagħhom nitnatfu minn ħtijietna u dejjem nitwettqu permezz tagħhom. Bi Kristus Siedna. Jew hekk aħna wkoll impoġġu l-ġenituri kollha, partikolarment kif edna dawk li huma preokkupati fuq il-mixja ta' fidi ta' oliedu. Jew impoġġuhom aħna magħhom taħt il-mant u l-ħarsa tal-Madonna ta' Pin. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.